Taf kif tinduna li wieħed li xi ħadd ikun iridek imma jridek għalhekk għaliex jagħmillek friend request. Tajjeb taċċettaħ. Mbagħad jarak barra u ma jkellmekx. Kun irid. Edek ikun iridek. Għax dak għalfej għamilt li friend request mela. Jiena millek friend Prova request. spiega li Biex jissendikawk. Taħseb. Ġifiri friends kolla jiriduni. Le, imma jekk ma jkellimniex barra xi ħadd teħe naħseb. Le, inti tifri. Kun qed jiddejja. Jiġifieri jekk eżempju da. Edħol ċertu Daw kolla biex mistija. jissendikaw. Dorin. Ettajtu naqra, just. Mela Dorin għandi friend request. Li qed ngħidu t-teorija tiegħek. Dorin, jekk nagħmilha konferm u tarani barra ma tkellimnix, mela sinjal li tridni. Issa sa Dorin, all right. Il-problema tiegħi tibda meta eżempju għandi qudiem il-markentni għaw. Illi allura billi ma nagħmilx konferm. Sasser. Ma nafx imma xi kultant teħe. All right. Jodu jamlulek il-comments u likes u jkellmuk private. Umma tirawni barra fit-triq, ngħidlhom all right, u jisu jinħasat. Mela allura dik mistħija tiġi veri jwan. Mela sa. Jiena fi żmieni ma nafx kemm inbidlu l-affarijiet, ma fi żmieni. Nbidlu ħafna sa. Kienet taħdem hekk il-biċċa. Mela, kont tibda tinduna. Tipo fi żmienek meta kont teen, meta kont 20. Meta television kien black and white. Meta sir ġuvni l-qoddim. Imma ġifieri bleru sita veċ, għana niftakar meta konna żgħar, kien tiġi sab eżempju ħabiba tiegħi. Tajt li ġejjis titirranġa miegħek. Kemm kienet komda di. Tajba. Dik sabiħa kienet ta' l-affarijiet. Bat konna qed intihom hard time, ħanaħsibha. U bil-messaġġi. Bakken jitlu l-pariri ta' sħabek. Ejja, ma Bakken jitlu l-pariri ta' sħabek, tajdi li xejwa mill-ewel. Mela, mela. Ġiri fottewni, sħabek.